Bint titkellem ma' News dwar it-tbatija u l-istennija illi kellha tgħaddi minnha omma, anzjana illi din il-ġimgħa kien jeħtieġilha kura fl-isptar Mater Dei. L-omm li qed tingħata l-kura għall-kanċer fil-fwied kellha tiddaħħal b'urġenza l-isptar minħabba apoplessija. Minkejja l-urġenza tal-każ l-anzjana tħallit aktar minn 10 sigħat tistenna fil-kuridur fl-emerġenza għax ma kienx hemm sodda. Kien għandi l-mami tiegħi għandha liver cancer. Sal-bira taħlet l-isptar bil-tata stroke u ħallewa mis-sija tal-bira tal-nofsinhar. Sal-nofsija tal-lum biex tawa sodda. Ħallewa fuq Petruna. Wara iktar minn 10 sigħat tistenna l-anzjana ingħatat sodda iżda xorta waħda din tħallet fil-kuridur. Kienet edġu l-emerġenza. Issa tellawa fl-emerġenza stess qiegħda meta fil-ward. L-emerġenza fil-ward. L-observation ward l-aħmar iż-żiro ġifieri, pratikament ġo korrutur qiegħda, xorta. Ma tistax tajt li qiegħda ġo kamra, xorta kulħadd għaddej minn qudiema, kulħadd ħares lejk għax kulħadd jgħaddej meħdejk. Bint din l-anzjana tajt il-jomma spiċċat bla dinjità. Ġabuha persuna bla dinjità, hekk tneħħilha hekk ma sadalla xejn il-mara. Tikbi bdiet għax miġuha ifhimni bil-kanser. Tajt kemm tilfet peace. Allora aktar miġuha huma kollox jibda jiddejjaqhom issa stess dew jagħmlu repressjoni wkoll bit-tikbi għax bitweġġa aħseb wara ġo Petruna. Il-bint titfa' responsabilità fuq min qed jieħu d-deċiżjonijiet. In-nurses pratikament m'għandhomx jaqsmu x'iżhom jagħmlu. Jekk m'għandha jagħmel il-liġi mhux in-nurses. Il-każ ta' din l-anzjana jinqat m'aktar każi ta' tbatija fost dawk li qed jiġu bżonn il-kura fl-isptar Mater Dei. B'referenza l-kura li qed tingħata fil-Mater Dei din il-ġimgħa, il-kelliema ewlenija laburista s-saħħa Mary Kolejro Preka qalet li huwa tal-mistħija kif gonzi PN irvina s-sens ta' prioritajiet meta qed joqgħod lura fuq il-bżonnijiet ta' dawk l-aktar vulnerabbli.